Kif inti, qabel xejn nittama li dal-video żidek b'saħħtek l-ewwel qabel kollox, u llum xi ħaġa biex tgħinek fis-saħħa illi ħanħabbarlek. Forsi qed qatt aktar ħin mis-soltu d-dar, forsi kwarantina jew forsi xi raġuni oħra, però taf kemm importanti illi inti tkun preparata għal kwalunkwe mart illi jista' jiġi. U avolja forsi qiegħda aktar id-dar mis-soltu jew il-ħin kollu d-dar, inti iddeċidejt għax tħoss il-bżonn illi tagħmel xi ħaġa għas-saħħa tiegħek anka fejn tidħol l-immune system u għal daqstant qed tfittex li tagħmel xi exercise. Però tgħid li pereżempju bħalissa diffiċli hux għax qiegħda ħafna d-dar x'naqbad nagħmel. U aħna ħsibna fik li għamilna dawn ir-recorded videos bil-Malti bħalli kieku inti qiegħda letteralment hawnhekk fl-istudio tagħna fejn għamlu is-sessions għal fat loss u għat-toning. Kif se jkunu għandek dawn il-videos? Sempliċi immens. Ħajkollok aċċess għal grupp privat tagħna għal membri biss illi bħalek jixtiequ illi jitilfu x-xaħan forsi jittownjaw, jiġifieri ma jiddendlux kemm jista' jkun, u jtejbu saħħithom biex kwalunkwe virus, bakterja, fungus illi jkun hawn madwarna kemm jista' jkun isibna lesti u armati għal kontrih. X'ħad tagħmel? Kemm sempliċiment da tkun f'dan il-grupp, il-members only qed insejħulu, inti tagħżel minn video kuljum illi ħankunu qegħdin intellaw. Mela ta' kuljum ħantellaw video differenti biex inti jkollok l-għażla li jekk tixtieq tista' anka tagħmel l-eżerċizzju tiegħek nofsija kuljum. Tgħidli bil-fors kuljum ngħidlek le. Aħna ninkoraġixxu dejjem illi minn tal-inqas insibu 3 darbit fil-ġimgħa din in-nofsija kollox illi ħatejna għaddera għal kif inħossuna mentalment il-koll nafu dawn iż-żminijiet kemm għandna stress, forsi anke ansjetà, saħansitra anke uħud minna u nsellmilhom minn hawn għaddejjem minn depressjoni u ma' xejn aħjar milli l-eżerċizzju jgħinna f'dawn l-affarijiet kollha. Importanti ħafna. Apparti li ħajkollok di l-għażla kbira ta' sessions minn fejn tara u segwi u tagħmel ta' kuljum, by the way, kull ma ħajkollok bżonn daqsxejn spazju żgħira ma tix tinvesti f'xi apparat ta' barra minn hawn, sempliċement xugaman, equipment sempliċi ħafna, forsi anke xi żewġ fliexken tal-ilma jew żewġ fliexken bir-ross, ara inti. U apparti dawn is-sessions ħajkollok anke pjan tal-ikel. Nutritionist li hija membru fit-tim tagħna kwalifikata i preparat numru ta' pjanijiet għalik skont il-gender tiegħek, mela skont ikux mara jew raġel, skont anke l-peace bej wieħed u ieħor tiegħek, ħalli inti tkun taf anke idealment x'se tiekol, kemm se tiekol biex ir-riżultati li tixtieq inti jaslu aktar malajr. Ħajkun hemm ukoll ħafna lezzjonijiet, jiġifieri ħafna informazzjoni ta' kif tagħmel dawn l-affarijiet verament prattiċi. Ħajkun hemm intervisti ma' mindset coaches, ma' psychology, ma' chiropractor, minn kollox biex tassew avolja qiegħda d-dar qisu jkollok l-Università tal-Fat Loss illi tasal għandek. U daħan għamluh għal prezz redikolu ħafna għax nafu kif in is-sitwazzjoni ta' bħalissa. Literalment fl-opinjoni tiegħi u ta' ħafna oħrajn m'hemm skuża biex dan ma jsirx. Importanti illi anzi niffokaw fuq fejn irridu naslu. Jiena meta ħansegwi dal-programm kif nixtieq inħossni, nider u kif nixtieq li tkun saħħti. Però min-naħa l-oħra, jekk ma nagħmilx ħaġa issa, forsi diġà għandi ċertu ma nafx kundizzjonijiet ejja mentali, x'se nagħmel, kif se nħossni jekk ma niddeċidix li nibda xi ħaġa issa. Aħseb fuq dawk l-affarijiet u kellimna. Jiena Mattejus Grasso minn New Better Life, nawguralek is-saħħa u l-ġid.